Arrestat f'nofs tal-lejl dak li kien lit il-leminija tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Keach Cambry, wara li ftit tal-jemilu ġiet konkluża l-inkjesta maġisterjali dwar l-allegat tixħim u l-100,000 € li għaddew bejn Brian Tonna, direttur ta' Nexia BT, u l-eks Chief of Staff tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, it-tnejn bil-lejl x'Cambry inġabar mill-pulizija mir-residenza tiegħu f'Santa Maria Estate fil-Melliħa. Fl-reazzjonijiet tiegħu għal dan kollu l-Prim Ministru Robert Abela baqa' ma ammettiex il-falliment tal-istituzzjonijiet tul l-amministrazzjoni Laburista. Il-biraħ ġew friżati l-assi ta' Keach Cambry u Brian Tonna u Karl fost l-oħrajn. 4 snin wara li ħareġ ir-rapport tal-FIU. Ġvien tettajt li l-istituzzjonijiet ħadmu. Jien qed nifhem illi id-deċiżjoni li ħadet il-bieraħ il-imħallef Edwina Grima fil-vesti tagħha li kienet qed tippresjedi l-qorti kriminali kienet minn dak li qed nifhem jiena l-informazzjoni li għandi tibqa' dik l-istess li għandek inti ġifieri dik li hija disponibbli pubblikament. Hija konsegwenti għal proċess verbal li ingħalaq mill-Maġistrat Natasha Xiberras ftit tal-ġranet ilu. Robert Abela bekk naqas li ammetti li l-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien Lawrence Kutajjar li hu kien ħatru bħala konsulent wara li rriżenja minn kummissarju naqas li jieħu azzjoni fil-konfront ta' persuni bħal Cambry u Tonna u minflok dawwara fuq il-qorti. Ma jammettix il-falliment tal-istituzzjonijiet lanqas dak li llum huwa l-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis. 4 snin, Ministru. 4 snin. Kienu jaħdmu. Ġifieri f'4 snin. Jaħdmu aktar minn qatt qabel. Intant pressat bid-domandi ta' Net News il-Prim Ministru farfar minn dak kollu li seħħ taħt l-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat u qal li hu iwieġeb biss għal dak li seħħ minn Jannar l-hawn. Jiena nwieġeb għal dak li sar taħt l-amministrazzjoni mmexxija minni. Iżda mbagħad ma telifx l-opportunità li jiddefendi kemm il-proġett skandalus tal-Power Station kif ukoll il-beħ tal-passaporti li minnu allegatament ixxaħħam Keach Cambry u l-wassal propju għall-arrest tiegħu. Proġetti illi huma tajbin. Kemm il-proġett tal-Electrogas jiġifieri il-Power Station fiha nnifisha kif ukoll l-iskema ta' beħ ta' ċittadinanza b'investiment u l-enfasizza l-kelma b'investiment huma tajbin. L-investigazzjoni tal-FIU li dwarha saret l-inkjesta kienet titratta tranzazzjoni ta' 100,000 € bejn Keach Cambry u l-awditur tiegħu Brian Tonna, tranzazzjoni illi l-eks direttur tal-Bank Pilatus kien sejħilha ġennata. Hekk kienet deskritta min-naħa ta' Philip Merċieqa fix-xhieda tiegħu bħala parti mill-inkjesta Grant fejn kien għamel referenza għal din it-tranzazzjoni illi kienet ilha taħt il-lenti sa minn April tal-2017. Fl-aħħar sigħat il-Pulizija wettqu raids kemm fid-dar ta' Kalċini kif ukoll dik ta' Brian Tonna f'Marsa Scala.